kantanti, it-tieni parteċipanta għandha 12 il-sena. Toqgħod ħażabar, tħobb tisfen, tgħum u taqra. Bis-silta listen, listen, tkanta likom Kylie Mejlak. Proset emmek, palmettera ovvjament dawn il-kantanti talent kbir, naf li sa tkun diffiċli ħafna għall-ġurija tagħna, ovvjament biex intażlu is-16, allura intom tistgħu tkunu tgħinuna billi ovvjament tażlu il-kantanta jew kantant favorit tagħkom milli qegħdin tisimgħu u tibgħatu SMS bl-isem tiegħu fuq 50-614-997. Tajb li nfakkar ukoll li l-votazzjoni tiqpa' dejja propju ġimgħa s-sieħa sa ma jerġa' jibda l-programm